Diskussjonijiet li fukaw fuq il-prioritajiet ewlenin illi għandhom jgħinu sabiex isawru l-metodoloġija tal-Viżjoni ta' Malta għall-2050. Il-Chairperson tal-MCSD David Xwiereb għal l-lan dan il-proċess u għal jiżgura li l-Viżjoni ta' Malta 2050 tirrifletti l-aspirazzjonijiet tal-poplu u tappoġġja l-iżvilupp ta' qafas li jissalvagwardja l-awtentiċità u l-valuri ta' Malta għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-diskussjoni kienet waħda enerġetika ħafna, kulħadd ikkontribwixxa ħafna, għadna maħniex magħluqin għax din hija diskussjoni ħajja u nistennew illi dak li għandna nagħtu fi proċess proattiv lill-Gvern u min qed imexxi dan il-proċess anke bil-konsulenti tal-Gvern inwasslu għal dak li l-poplu verament jixrallu. Matul il-laqam, il-membri ta' Task Force enfasizzaw l-ħtieġa li jiġu indirizzati sfidi urġenti bħat tibdil fil-klima, is-sostenibilità ekonomika, is-sigurtà tar-riżorsi u l-isfidi marbuta mad-demografija illi qiegħda tinbidel. Id-diskussjonijiet ifukaw ukoll fuq l-importanza li għandha tingħata priorità lill-għawdex b'mod li tiġi mħarsa l-identità distinta tiegħu. Qalu li dan jista' jsir billi jkun hemm żvilupp sostenibbli li jippermetti opportunità ekonomika fil-waqt li jiġi mħares il-wirt ekoloġiku u kulturali tal-Gżira Ewċija. Aspetti ewlenin li ħarġu mill-laqa inkludew l-importanza tal-iżvilupp tal-ħiliet, it-tisħiħ ta' sistemi ta' pjanar strateġiku u l-urġenza li tiġi indirizzata s-sigurtà tal-ikel u tal-ilma fid-dawl ta' tfixkil globali. Ġiet enfasizzata wkoll il-ħtieġa li jiġu żviluppati modelli ekoloġiċi u diġitali li huma innovattivi u sostenibbli, kif ukoll prioritajiet tematiċi oħra li għandhom isostnu l-kompetittività sostenibbli fil-waqt li l-benesseri tan-nies jibqa' fiċ-ċentru tat-teħid tad-deċiżjonijiet kollha.